Fl-ewwel jum ta' sena ġdida, Deputat Prim Ministru Chris Fearne qal li bħala poplu hemm bżonn li nibqgħu naqtfu anke jekk f'baħar imqalleb biex naslu lura fuq ix-xtut familjari. Qal li dak li ksibna sa issa bħala pajjiż b'ħidma qlija u b'viżjoni ambizzjuża m'għandniex nitilfuh, anzi insaħħuh. Fiż-żmien meta kulħadd jibda jaħseb biex ikun verżjoni aħjar tiegħu innifsu, ir-riżoluzzjoni ta' Chris Fearne għas-sena li ġejja hi li b'impenn wiesa' jiġi megħlub il-ħażin u jsiru riformi meħtieġa biex titkompla triq ta' suċċessi li kapaċi jwettaq Gvern Laburista u l-poplu Malti wawċi. Fiż-żmien ta' Maltemp, it-tentazzjoni tkun li tinsa t-tajjeb u s-suċċessi ta' żmien il-Bnazzi. Imma wara l-Maltemp jiġi il-Bnazzi. U allura waqt li naħdmu flimkien biex nelbu l-gwaj li qed niffaċċjaw tajjeb niftakru li f'dawn is-7 snin għamilna passi ta' ġgant. Biddilna wiċċ Malta bl-investiment li kienet tant taċċana għalih. U wassajna l-orizzonti għaż-żgħażagħ tagħna b'opportunitajiet ġodda. Tajna nifs ġdid kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji. U hekk ser inkomplu nagħmlu. Chris Fearne temm jgħid li snin li ġejjin għandhom ikunu opportunità biex jissaħħaħ dak kollu li għamilna Maltin, fl-istess waqt li tintrebaħ il-fiduċja li seta tintilfet. Temm bl-impenn li l-2020 tkun sena li ssaħħaħ u ġġeddet lil pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.